Il-Partit Nazzjonista se jniedi l-kampanja tiegħu għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej permezz ta' attività li se ssir fi ġnien l-Arusa tal-Mosta fl-ewwel ta' Mejju. Dakinhar, il-Partit Nazzjonista se jfakkar kif inhu xira jum il-ħaddiem. Din ġurnata tfakkar ukoll l-20 anniversarju mindu pajjiżna issieħeb uffiċjalment fl-Unjoni Ewropea. Il-kampanja se tiġi mnedija wara nofsinhar fejn preżenti se jkun hemm ukoll il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonista għall-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew. Waqt attività soċjali li saret il-ħamis filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grenk ħeġġeġ lil Maltin u Lawċin sabiex fil-jum tal-elezzjonijiet joħorġu jivvutaw, hekk kif kull vot kapaċi jagħmel differenza. Bernard Grenk fakkar kemm l-għażla fit-tmexxija tal-Kunsilli u l-għażliet tal-MPs li jirrappreżentawna huma importanti immens. Dan għaliex il-persuni eletti se jkunu qed jimbuttaw il-vuċi taċ-ċittadin kemm fl-Unjoni Ewropea iżda anke fil-Kunsilli Lokali ta' kull raħal u belt. Bernard Grenk insista li leħen il-poplu Malti u Għawġi li tikompli jissaħħa fil-Parlament Ewropew fil-waqt li d-differenza għandha tibda mill-villaġġi u l-bliet ta' pajjiżna bit-tmexxija ta' kunsilli b'maġġoranza nazzjonalista. Il-votazzjoni kemm għall-kunsilli lokali kif ukoll l-sitt siġġijiet fil-Parlament Ewropew se tkun qed issir is-Sibt 8 ta' Ġunju u fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonista se jkun għaddej b'kampanja man-nies f'kull lokalità sabiex ikompli jwassal il-messaġġ tiegħu.